Pajjiż li 4 snin ilu ħalla mara trans tiġġieled għad-drittijiet tagħha fil-Qorti Ewropea. Illum qed jiċċelebra d-diversità fil-liġi u l-prattika. Din kienet l-istorja ta' pajjiżna li l-Prim Ministru tenna f'laqgħa għolja organizzata mill-LGBT Core Group tal-Ġnus Magħquda bit-tema Ending Violence and Discrimination. Il-Prim Ministru ta' pajjiżna li kien il-kellim ewlieni f'din il-laqgħa saħaq li pajjiżna f'4 snin ta' Gvern Laburista introduċa l-Unjoni Ċivili irrikonoxxa il-koabitazzjoni u daħħal l-ugwaljanza fi żwieġ. Pajjiżna neħħa wkoll id-diskriminazzjoni legali fl-orjentazzjoni sesswali u l-identità tal-ġeneru b'emendi fil-Kostituzzjoni. Illum qed jipproteġi wkoll individwi kontra l-prattiċi ta' konverżjoni bl-introduzzjoni tal-ittra X bħala identifikazzjoni tal-ġeneru, dan fid-dokumentazzjoni uffiċjali tiegħu. Muscat qal li llum il-ġurnata Malta tinsab fil-quċċata tal-indiċi tal-ILGA b'riżultat ta' 91%. Progress kbir meta mqabbel ma' riżultat ta' Marzu tal-2013, meta pajjiżna kien fit-18 post b'35%. Din hija l-istorja tagħna. Samta magħkom biex tifmu l-impenn tal-Gvern Malti favur l-ugwaljanza, imma aktar u aktar biex ngħaddu messaġġ ta' tama. Il-bidla pożittiva tista' verament isseħħ, temm jgħid il-Prim Ministru Joseph Muscat.